Mara ta' 29 sena minn Birkirkara tresqet il-qorti akkużata li attakkat u aggrediet iż-żewġ uffiċjali tal-Pulizija u żewġ persuni oħra f'Ħal Tarxin. Hija ma ngħatax il-ħelsien mill-arrest wara li wieġbet mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrija. Il-każ ġara l-ġimgħa filgħaxija meta l-Pulizija kienet imsejħa biex tikkontrolla ġlieda ġewwa ħanut tax-xorb f'Ħal Tarxin. Meta marru fuq il-post, il-Pulizija sabu xena pjuttost kalma u jidher li ma kien hemm l-ebda ġlied. Iżduma u ħirġin mill-ħanut il-Pulizija ġew avviċinati minn mara li x'aktarx kienet taħt l-effett tal-alkoħol. Hawn spjegat li qabel waslu huma fuq il-post kienet qalat daqqiet ta' fliexkun mingħand l-eks sieħeb tagħha. Fuq il-post l-eks sieħeb ċaħat dak kollu li qalet il-mara u għalhekk meta l-Pulizija raw li hija ma kellha l-ebda ġrieħi viżivi talbu lil mara sabiex tmur il-poliklinika sabiex jagħmlula ċertifikat mediku ta' ġrieħi li seta' tsofrit. Iżda minflok il-mara nfexxet f'sensiela ta' kliem oxxen lejn il-Pulizija filwaqt li ttefat tazza fid-direzzjoni ta' wieħed minnhom u bdiet tagħti bis-sieq. U allegat ukoll li waqt l-arrest il-mara besqet lejn l-uffiċjali tal-Pulizija u tat ukoll daqqa fuq xuftejn waħda minnhom. Dan il-każ ġab miegħu il-kundanna tal-Ministru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela b'messaġġ fuq is-sit Twitter qal li jikkundanna l-vjolenza fuq il-Pulizija filwaqt li jitlob għal rispett lejn in-nies li xogħolhom huwa proprju l-ħarsien tas-sigurtà. Raġel ta' 29 sena tressaq il-qorti mixli li s-sibt għal-ħabta tal-4 ta' filgħodu ikkawża diversi ħsarat fuq karozza meta kien taħt l-effett tal-alkoħol. Il-qorti kkundannat li raġel 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn. Ir-raġel li huwa Ġermaniż kien ordnat iħallas ukoll €800 f'danni lis-sit tal-karozza. Raġel Ingliż ta' 62 sena iżda residenti n-Naxxar kien ikkundannat 18-il xahar ħabs wara li ammetta li kellu fil-pussess tiegħu materjal pornografiku li fih jidhru minorenni. B'dan il-każ kienet il-Pulizija Ingliża li infurmat lill-Pulizija Maltija li Alan Teasdale seta' niżżel mill-internet materjal pornografiku li juri t-tfal. Min-naħa tagħha l-Pulizija Maltija għamlet tfittxija fuq il-kompjuter tiegħu u sabet li kellu il-filmati imsemmija.